Fl-aħħar diskors tiegħu mill-padiljun ta' Raħal Ġdid, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar bosta attakki li huwa flimkien ma' dawk l-aktar qrib tiegħu għaddew minnhom tul dawn l-aħħar 12-il sena. Sostna li l-politika ma tistax tkun jew tirbaħ jew tkisser lill-individwu. Qal li persuni bħal dawn ma jissejħux politiċi, imma jissejħu persuni kattivi u raw kif jgħidu li l-għeneb huwa qares. Bkejna flimkien bħala familja u llum inħares lura u ngħid lill-familja tiegħi issaħħet dawn l-attakki. Issaħħaħna. Ma nawgura iżda lil ħadd li għaddi milli għaddejna aħna frame up fuqna. U għaliex dan biex xi ħadd jipprova jirbaħ il-poter. Le, il-politika m'għandix tkun dwar hekk. Dr. Muscat sostna li jażel li jassorbi dawn l-attakki mingħajr ma qatt ta' lura, imma sostna li minkejja dawn l-attakki huwa xorta baqa' rebbieħ. F'dawn l-attakki jiena għażilt ħafna drabi li naqla d-daqqiet bla ma nagħti lura. Kienet għażla konxja għax nemmen li min ikun fl-ogħla kariga irid ikollu thick skin, ġilda xierfa. Kien hemm ħafna li ma qablux miegħi li għamilt hekk. Iżda taf x'naf? Li tawni kemm tawni qatt ma rebħuli. Fl-aħħar diskors tiegħu huwa ta' ħajr partikolari lil Martu Michel li dejjem kienet ta' spalla għall-familja Muscat. Grazzi lil Michel illi ħabbejtuha u nassigurakom li tħobbkom daqsi, anzi iktar minni ngħidilkom. U Alla ħares ma kienx xi. L-ambizzjonijiet tiegħi għamlithom tagħha biex ngħixu din il-ħajja. Kienet is-sinsla tal-familja tagħna meta kont dajjef, meta kont tajjin wara ġurnata ibsa, meta kont inkwetat. U f'dan kollu għamlita il-missjoni tagħha li tgħin lil dawk fil-bżonn flok tgħix ħajja aktar faċli. Inħares aktar il-qoddim li jkollna aktar ħin flimkien. Avolja ċert li ħatibqa' taħdem u ħatibqa' tom. Fost iċ-ċabċib tal-eluf ta' persuni preżenti, Joseph Muscat irringrazzja wkoll lil-uliedu, Etwa u Solej, li għamlu din il-mixja miegħu sa minn mindu kienu għadhom xkejknin. Kelli xogħol ibes, imma dejjem ippruvajt inġib lill-uliedi l-ewwel. U għalhekk kienu jattakkaw lilhom ukoll għax kienu jafu li li diffiċli biex iweġġawni. Imma is-saħħa tagħhom iżżommni b'saħħti. U jekk xi darba fallejt xi attività tagħhom minħabba xi safar uffiċjali, min issa l-qudiem żgur li se nara li aktar minn qabel inġibhom fuq kull ħaġa oħra. Grazzi lilkom li bqajtu tħobbuna sal-aħħar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.